ġbarretna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, fal-gwada li naqad, bil-ġisem tiblek maj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Liza u Giuseppe Camilleri. Jew nidħlu fl-ispirtu ta' stennija għad-don tal-Ispirtu Santu. Llum tibda n-novena tal-Ispirtu Santu. Jew nitolbu biex l-Ispirtu Qaddis jiġi fuqna ħalli jġeddidna, ħalli nikbru fl-imħabba tagħna lejn Alla l-Missier. Għalhekk flimkien fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Irfana lejn l-awtur tas-salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-leminija tiegħek biex meta hu is-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu, inti tlibbes bilena tal-ħajja bla tmiem lil dawk li tajthom twelid ġdid bil-magħmudija. Bi bnejt Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu il-mulej u qallu, la tibżax, imma tkellem u tiskoċ għax jiena miegħek u ħadd ma hu se jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara għax poplu kbir huwa għalija din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jgħallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut għamu għalenija kontra Pawlu. Tellawh quddiem il-qorti u qalulu, dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi. X'im Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din hija kwistjoni dwar kliem u ismijiet u liġijiet tagħkom, arawha intom. Jien ma rridx nagħmilha ta' imħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u tawh xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħila bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixxilla u lill-Akwila f'Kenkri għata xahru għax kellu wieda. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-Salm responsorjali nwieġbu Alla is-Sultan tal-art kollha. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej u l-għoliju tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha.
Alla u s-Sultan tal-art kollha. Irażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażlilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob lill-maħbub tiegħu. Alla s-Sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Alla s-Sultan tal-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ, għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tiled tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha, imma meta tkun weldet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġigħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħdilkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Qalbkom għad tifraħ. Id-niket tagħkom għad jinbidel fena. U x'inhu dak li l-bniedem iferraħlu l-qalbu? Huwa Ġesu. Għalhekk il-Vanġelu Ġesu jgħidilhom: intom issa tħossukom imdejqa, għax Ġesu qed iħabbrilhom li jinfiret minn magħhom se jiġi mislub. Imma imbagħad għad nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. Fatti mill-ħajja tagħna ta' kuljum nintebħu eżjes. Kemm dravi aħna biex ngħidlek nifirħu bix-xejn. Xi drabi anke npoġġu lilna nfusna il-ferħ tagħna, it-tama tagħna fuq affarijiet li jispiċċaw, li jgħaddi ftit żmien, kontent għax trajt karozza, kontent għax bnejt id-dar, għax irranġajt id-dar, affarijiet ta' din id-dinja. Imma dawk ma jimlewx il-qalb. Jimla l-qalb il-preżenza ta' Kristu. U intom tarawni u qalbkom tifraħ. Kif jien nista' narah il-mulej Ġesu ħaj fil-preżenza llum, fil-ħajja tiegħi illum, mhux għada jew meta mmut u nsejqu nidher qudiemu. Illum bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jqawwi l-għajnejn tal-fidi tagħna, li jfakkarna il-kliem li qalilna Ġesu, li jenna jatina l-qawwa biex il-kelma tiegħu impoġġuha fil-prattika, ngħixuha. Għax kif qal anke Ġesu hawnhekk, iġibilna l-eżempju tal-mara fl-uġieħ tal-ħlas sakemm tagħti l-ħajja, imma anke dan il-fidi tagħna trid tgħaddi wkoll mill-uġieħ tal-ħlas, trid tgħaddi wkoll mill-mument tal-prova, minn mument taqtih il-qalb, minn mument fejn jien irrid nagħżel bejn dak li qed jgħidli l-mulej Ġesu jew dak li qed tgħidli d-dinja.
Dawn huma l-għażliet tagħna. U għalhekk eżjes għandna bżonn l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Għax l-Ispirtu Qaddis tiegħu iqawwi l-qalbna bit-tama, iħeġġiġna bl-imħabba lejn Kristu, jagħtina l-qawwa biex ngħixu dak li nemnu, dak li l-mulej jagħtina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti jinresqu it-talbit tagħna lill-Alla l-Missier nitolbuh għall-Knisja biex tkompli jixxandar mingħajr biża' il-kelma ta' Ġesu biex kull bniedem isib il-wens fil-laqgħa tiegħu miegħu. Nitolbu għall-gvernijiet, għal dawk kollha li qegħdin imexxu u jaħdmu biex dejn is-sitwazzjoni il-bnedmin ma jkomplux ibatu. Nixtieqek il-lejla partikolarment nitolbu għall-missjonarji Awċin u Maltin li kollha kemm huma mhux biss Fader Raymond imma hemm missjonarji l-oħrajn kollha, Fader Anton, Fader Mario, Dum Manuel Kutajjar u ħafna oħrajn. Kollha jgħidulek li qegħdin iħabbtu wiċċhom ma' persuni bġuħ kbir għaliex intilef ix-xogħol, għaliex ma jistgħux joħorġu, għaliex huma mdawrin bil-mart. Ejjew hekk il-dawn ħutna inżommuhom fit-talb tagħna u jekk jistgħu wkoll insostnuhom. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex l-Ispirtu Santu li inti tatina ikun jista' jġeddidna biex aħna ma nifqulux imma nħalluh jaħdem fina biex hekk iġbija tagħna tiegħek tkun aktar vera, aktar sabiħa. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Ixħed ħarsa ta' mħabba, partikolarment fuq dawk il-familji li qegħdin iħabbtu wiċċhom ma' diffikultajiet, ma' problemi maqtih il-qalb. Għamel li jsibu persuni li jgħinuhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li l-familja tiegħek qiegħda tressaqlek f'dan il-jum. Għatina li aħna wkoll nitqawwew bl-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jenna nkunu xhieda veri tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna.
il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tana. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tana, li dejjem u kullimkien nistqarru il-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli, jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejt. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jien salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex daw kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nkomplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Kristu.